Il-Malta Business Registry qed jisforza lill-kumpanija Equator sabiex tittermina l-operat tagħha u tiddissolvi ruħha. Equator hija l-istess kumpanija li kienet spiċċat fiċ-ċentru ta' skandlu ta' korruzzjoni fuq pagamenti li allegatament ingħataw lill-ex-Prim Ministru Joseph Muscat u issa, skont it-Times, din il-kumpanija se titqaċċad mir-Reġistru Malti wara li ilha snin ma tippreżenta l-files neċessarji skont il-liġijiet ta' pajjiżna. Informazzjoni li kienet ħarġet qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet kienet indikat li l-kuntratt ta' konsulenzi illi ħa Joseph Muscat mingħand il-kumpanija Svizzera Equator AG mhuwiex biss ta' 60,000 euro u skont Matthew Caruana Galizia dan l-ammont kien biss parti żgħira mill-ħlasi li kellu jieħu Muscat. Ibn Defni Caruana Galizia kien stqar li l-kuntratt li taw Equator lil Muscat kien ta' xejn anqas minn 540,000 euro. Fil-fatt l-ex-Prim Ministru kien qed jingħata 15,000 euro fix-xahar mingħand il-kumpanija Svizzera u l-pagamenti waqfu biss għaliex il-bank UBS għalaq l-accounts tal-Equator. Joseph Muscat min-naħa tiegħu qed jibqa' jiġħad illi għamel xi ħaġa illegali għalkemm wara r-rejd tal-Pulizija fuq id-dar tiegħu u ħada tabla ħabel kontra l-qrati u l-investigaturi. Bil-Prim Ministru Robert Abela jkollu jibqaxxi rasu u jdoq l-istess diska, tant illi Abela dak iż-żmien kien spiċċa jgħid li l-istituzzjonijiet għandhom joqogħdu attenti. Wieħed irid ifakkar li meta kien hemm it-trasferiment bejn Vitals u Stewart, kważi 4 miljuni marru direttament tal-kumpanija Equator u allura l-istess kumpanija li tat konsulenzi lil Muscat hija dik il-kumpanija li ħadet il-miljuni mingħand Stewart Healthcare.